Okay, thank you Jesus. Nilqawkom eżiż aħwa ta' River of Love, familja River of Love. Nilqawkom il-lejla ġewwa l-komunità. Il-lejla ħankompli nitkellem bl-għajnuna tal-mulej fuq il-suġġett li nemmen huwa wieħed mill-iktar importanti fil-ħajja tal-Kristjan. Wieħed mill-iktar importanti. Li inti tkun taf kif imexxik l-Ispiritu Santu. Tkun taf kif imexxik l-Ispiritu Santu. Mulej qaddis nirringrazzjak li inti tagħtina widnejn biex nisimgħu, tagħtina għajnejn biex naraw, tagħtina qalb biex nirċievu il-kelma qaddisa tal-mulej. U grazzi mulej li dak li ħanirċievu jkompli jbiddilna, jkompli jitrasformana u jkompli ifejjaqna u ikkabbarna u jimmaturana biex dejjem iktar insiru nixbħu lil Sidna Ġesu Kristu ta' Nazaret. Alleluja, gloria al-mulej, amen. Morru fil-ktib tal-Proverbi, thank you Lord, Proverbi 20, Proverbs 20, Proverbi kapitlu 20. Jekk hemm number one hemm bosta tal-im importanti għal ħajja tal-Kristjan. Però naħseb dan huwa wieħed mid-top 3. Dan huwa from the most of the important of the top 3. Li inti tkun taf kif imexxik l-Ispiritu Santu. Fil-ktib tal-Proverbi kapitlu 20, vers 27. ħanaqraħilkom bl-Ingliż, ta? The spirit of a man is the lamp of the Lord, searching all the inner depths of his heart. L-Ispiritu tal-bniedem huwa bħal lampa tal-mulej. Tfittex il-postijiet profondi tal-qalb tal-bniedem. Kulħadd jgħidha warajja, the spirit of a man is the lamp of the Lord. L-Ispiritu tal-bniedem huwa bħal lampa tal-mulej. Aħna milna, jekk tiftakru, 20 sensiela ta' talim fuq li aħna spiritu għandna ruħ u ngħixu ġeġisem. Isimgħu nisew, make sure li tisimgħu sew. Kulħadd jaf li Alla huwa spiritu. Amen? Aħna ikkreati fi xbija Alla. Aħna mhux għandna spiritu, aħna spiritu. Amen? Aħna spiritu. Għandna jew nippossjedu ruħ u ngħixu ġeġisem. Alla fil-ġenna, ħanejdu fil-ġenna, ħanejdu f'Eden. Meta kien jikkomunika ma' Adam u Eva, ftakar kien jikkomunika ma' Adam u Eva isa il-ġenna fuq l-art. Fil-ġenna, Alla jikkomunika ma' l-poplu tiegħu spiritualment, bl-ispirtu. Spiritu ma' spiritu. Da spirit ma' l-ispiritu tagħna. The main spirit, the major spirit, the big spirit, the Father spirit, the Holy Spirit, with our spirit. Meta Alla krea l-bniedem, Alla l-ewwel ma għamlu l-bniedem huwa spiritu. Alla għamel il-bniedem spiritu. Hawnhekk l-Iskrittura tgħid li Alla juża l-ispiritu tal-bniedem biex jikkomunika mal-bniedem permezz tal-ispiritu. Issa, jiena u inti llum li twilidna minn ġdid għandna vantaġġ għax min għadu mhux imwieled minn ġdid
l-ispirtu tiegħu ma jistax jiġi fdat 100% għax għadek taħt l-ispirtu tad-dnub, għadek taħt il-ħakma tad-dnub. Imma l-bniedem li ġie mwieled mill-ġdid, born again, imwieled mill-ispirtu tal-Alla mill-ġdid, l-ispirtu tal-Alla u l-ispirtu tiegħek għandhom l-istess lingwa. L-ispirtu tiegħi imwieled minn Alla u l-ispirtu tal-Alla għandna l-istess lingwa. Ħanorikom xi skritturi li intom tafu imma aħjar narawhom xorta waħda. Morru fl-ewwel Korintin 3. L-ewwel Korintin kapitlu 3. Dawn huma skritturi li huma pjuttost popolari. Vers 16. Għal Kristjaniti, xi kultant nisma' nies jitkellmu jew fuq il-Facebook jew fuq it-televiżjoni u jgħidu li qed jitkellmu mal-bniedem ġenerali jgħidulu inti it-tempju tal-Alla. Dik mhix vera għal kulħadd, dik biss vera għal min hu mwieled mill-ġdid. Actually, believe it or not, ħanejt statement illum u jekk inqalkom biex taħsbu hekk iridkom taħsbu. Kull min hu mhux imwieled mill-ġdid jiena nemmen li għandu bżonn jinħeles. Mhux kulħadd fuq l-istess livell, imma kulħadd għandu bżonn jinħeles. Number one, peress li l-ispirtu tagħna huwa bħal vakum, ħadd m'għandu xejn spiritu. Issa l-Bibbja tgħidilna li aħna għandna meta ma nkunu mwielda mill-ġdid, għandna l-ispirtu tad-dinja u l-Alla tad-dinja minnu. L-Alla tad-dinja huwa x-xitan. Mela kull min mhuwiex imwieled mill-ġdid tista' tkun reliġjuż, tista' tkun iżebbeġ minn filgħodu sa filgħaxija. Jekk int min tiġi mwieled mill-ġdid, inti għad għandek l-ispirtu li inti mwieled fih mid-dneb, l-ispirtu li huwa taħt kundanna. Xorta inti spirtu, imma spirtu mejjed. Mejjed mhux jiġifieri min tixtejxaw, mejjed fissax maqtuħ minn Alla. L-ispirtu tiegħek maqtuħ minn Alla. Mela l-ispirtu li huwa maqtuħ minn Alla ħajkun diffiċli ħafna biex jisma' lil Alla. Għalhekk l-ispirtu l-Bibbja tgħidlek ħanarawha malaj. Morru fl-ewwel Korintin 2. L-ewwel Korintin 2. Vers 14. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu tal-Alla. Jiena u inti ngħixu ġo ġisem naturali, imma aħna maħniex bnedmin naturali iktar. Aħna bnedmin spiritwali sa ċertu pont b'mod mwessa mġebbed kulħadd spiritwali. Ma mhux kulħadd għandu l-Ispirtu tal-Alla. Sewwa, b'mod kulħadd b'mod mġebbed stretched huwa spiritwali. Il-bniedem naturali mela dat jirreferi għal bniedem li mhuwiex imwieled mill-ġdid għadu, ma jilqax, ma jirċevix il-ħwejjeġ tal-Ispirtu tal-Alla. Għalih huma bluwa. U għalhekk jgħidulkom boloħ. U qed jikkonfermaw xejn il-Bibbja diġà xejn. Ma jistax jifhimhom il-bniedem li mhux imwieled mill-ġdid, ma jistax jifhimhom. Jiena niftakar kont għamilt sa 23 sena, ġieli provajt naqra l-Bibbja. Ġieli provajt naqra l-Bibbja qabel ma kont imwieled mill-ġdid. Jiena kont uffiċjalment imwieled mill-ġdid fl-ewwel ta' Ġunju tal-1995. Dik kienet il-ġurnata li jiena hawnhekk x'imkien xell fl-ispirtu tiegħi ovvja,
xi ħadd qasam miegħi kif tkun imsalvat, kif kien minn ġdid, inżilt il-kubtejja u dakinhar konxjament, mhux bħal papagagall, għasmajt il-kulħadd jemmel għamilta, konxjament għamil deċiżjoni li nagħti ħajti il-Kristu. Dakinhar jiena I was switched on. Amen. Kif qomt minn fuq il-kubtejja, naf li xi ħaġa ġa fija kienet inbidlet diġà. Inbidlet, xi ħaġa inbidlet. L-Ispirtu tal-Alla dakinhar ġi fija. 100%. Kont inħobbu l-mulej qabel ta'. Infatti, xi ftit ilu kont qed naqra xi diaries tal-passat tiegħi u jien kont nitkellem ħafna fuq il-mulej. Bisseta, kont nitkellem ħafna fuq il-mulej. Imma ma kellix relazzjoni imwieled miġdiet mill-mulej, il-mulej kont naf bih, kont naf ċertu affarijiet fuqu, ma kellix relazzjoni miegħu. Ma kellix intimità miegħu, ma kontx ħaġa waħda miegħu. Ma stajtx inkun ħaġa waħda miegħu għax kont diġà kelli relazzjoni m'ommu, kelli relazzjoni mal-kuġini u mal-qraba l-ħbieb. Diffiċli kollok relazzjoni waħda miegħu. Tifhem? Mbagħad meta twilit miġdid, aċċatt il-familja kollha tiegħu il-barra u żammejt biss lilu. Xorta bqajt inħobbu mill-familjari imma issa għandna social distance. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjex tal-Ispirtu tal-Alla. Għalih, għal min għadu mhux imwieled miġdid, il-kliem li jiena u inti nipprovaw ngħidulhom bolaħ, bluha. Ma jistax, mhux ma jridx, m'għandux il-kapaċità jifhimhom. Għaliex ħadd ma jista' jarbilhom jekk mhux bl-Ispirtu. Il-bniedem spiritwali jarbel kollox u lilu ma jarblu ħadd. Niddikjara fuqkom li intom verament ta' Kristu mwilda miġdid, intom tarblu kollox u ma jarbilkom ħadd. Issa ħanu żadin fiċ-ċirkustanzi biex inti meta xi ħadd jgħid xi ħaġa sew jekk hux televiżjoni, jew Facebook, jew il-Knisja, jew moment intaqa' u inti tuħu għalik, inti ġejt marbul. Ġejt marbul. Infatti llum kont qed nisma' messaġġ tar-raġel tal-Alla li jiena Alla poġġini taħt il-Ministeru tiegħu u għadni sal-lum u minix għandi l-ebda pjan li ħanitlaq għax Alla kien qalli li mmur u għadu s'issa kien għadu qatt ma qalli tlaq. Imma fejn beda jaqra pratikament da fil-Bibbja fl-ewwel Korintin kapitlu 3 minn vers 4-8 fejn beda jgħid xi l-imħabba. U l-imħabba tgħid waħda minnhom bl-Ingliż bil-King James tgħidlek love is not touchy. There are certain Christians that are too touchy. I feel I always have to apologize for silly things. Isimgħuni aħwa. Il-bniedem matur fi Kristu, iċ-ċuċċati iżommhom tal-juma, ċuċċati. Il-bniedem marbul, il-bniedem matur fi Kristu, anke jekk il-pastor tiegħu għamel ċuċċata, mhux jiena xi imperfett kważi. Taraw dik hija ċuċċata u ħatta. Ma tuħux għalik u ma jġarraflekx il-Kristjaneżmu f'daqqa waħda. Għaliex? Għax inti tiddixxerni. Mhux kull ħaġa kapix. Jiena l-passer tiegħi u anke plus missier spiritwali li nħobb nonora u nirrispetta u niddixxerni li jisma' hawnhekk qed jgħid il-kelma tiegħu u hekk di hawnhekk opinjoni tiegħu. Hemm affarijiet li naqbel jew mal-opinjoni tiegħu wkoll, ma mhux bil-fors. Sakke dottrina rrid naqbel, dik l-importanti, dottrina. U affarijiet li huma fundamentali li huma kardinali, mhux qas huma sekondarja, għax imbagħad ikun għax jiena fil-ħadd għadni ma sibt il-ħadd naqbel f'100% ma' ħadd. Inti sibt xi ħadd? Anke ma' Kristu x'kolta ma naqbilx? Ma dak għax inkun żbaljati, mhux uxu.
u jkolli naġġastja. Alleluja. Imma l-bniedem matur, jaqara dinji, il-bniedem matur fi Kristu, toqgħodux taqgħu ċoċċati. Tħallix kull ħaġa li ssir tarblek. Dil-ġimgħa kelli bosta okkażjonijiet fejn nitkellem ma' xi aħwa. U qisu l-messaġġ din il-ġimgħa l-mulej verament kien komuni. Ġinidu notaw il-mulej jġiblek ħafna affarijiet u tibdu jgħid istra l-mulej tikellimni. Infatti waħda mill-mulej tikellmek hija miċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħek stess. Aħna qisu xi jridu xi viżjoni, xi open vision, xi anġlu ġej. U nissagurakom jekk taraw xi anġlu ġej ħafna minnkom taħarbu tagħmlu pipi. Sewwa? Sewwa? Imma meta Alla kontinwament qed ikellmek ta' kontinwament qed inkellmek. Bħalissa tikelmek. U għat juża dan il-ħmara bħalissa. B'samma ħmar, mux ħmara. Sawa. Imma waħda ħanajdilkom, għax ħana għalija. Li din il-ġimgħa, waħda mill-affarijiet li l-Ispiritu Santu beda jindikali, beda jħajlajt jali, għax itkellimt ma' xi żewġ aħwa differenti u ġraw xi ċertu xi ċirkustanzi mhux ħażina ta' ġust titgħallem minnhom. Li tibda titgħallem kif l-Ispiritu Santu jibda jmexxik. Infakkarkom li l-Ispiritu familjari ukoll jista' jopera simili tal-Ispiritu Santu. Xi kultant ix-xewqat tiegħek taħsibhom l-Ispiritu Santu. Għax tant tkun trid xi ħaġa u tiġi konvint li din hija l-Ispiritu Santu. Fl-esperjenza tiegħi jien 26 sena fi Kristu, qatt ma ħares lura, żbalji għamilt, pero jek titgħallem minnhom, laqqas ngħidulhom żbalji iktar, ngħidulhom lezzjonijiet għax itgħallimt minnhom. Però waħda mill-affarijiet li Alla fis-26 sena ħafna jindikali fl-ispirtu tiegħi huwa li mhux maġġel. Aħna naħsbuh li huwa maġġel. Kieku maġġel ilu 2000 sena ilu ġej. X'għax għandek? Meta ġej, hello. Jekk inti dalwaqt ġej ma x'qed tistenna. L-ispirtu talla mhux maġġel. Xi ħaġa oħra ħanejdilkom aħwa. Meta l-Ispirtu Talla jmexxik, jew taħseb li l-Ispirtu Talla timexxik, u f'xi area tħossok li ħad tagħmel xi kompromess ta' karattru, kompromess morali, kompromess skritturali, u ta' attent. Għax it-tmejnet bi 100% mhuwiex l-Ispirtu Santu qed imexxik. Meta inti, għax ġili intaqa' ma' waħwa li jkunu żelużi. U tajjeb li tkun żeluż. Ħanuża l-istorja ta' xi aħwa anke hawnhekk, tibżax mhux ħansemmi isimkom. Ħanuża storja ta' xi ħadd li mhux hawn u laqqas huma parti minnha. Li din l-oħt darba ġiet fuqi, issa dija dak kemm ġiet lejn il-mulej. U għaġla kbira biex tiżżewweġ. Naf li minnkom tridu tiżżewġu ma mhux qed nirreferi għal ħadd minn hawnhekk. Għaġla kbira biex tiżżewweġ. Laqqas kienu ilhom sena flimkien. Il-boyfriend laqqas kien ilu sena fil-mule. Kienet ilha biss ftit xhur li reġgħet lura lejn il-mulej wara li marret fid-dinja. Għaġla. U taf x'kienet ir-raġuni li qalt li l-għaġlet? Qalt li għax dal-waqt ġej il-mulej. Ħanirkom aħwa. Taf li dik l-iskuża kemm darba smajta? Poster, żewwiġna plis għax inkella ġej il-mulej laqas nħaq niżewweġ. Biex imbagħad tmur il-ġenna u jisseparaw xorta waħda. Għax iż-żwieġ salaw. Le, jod. Le, saħaw, nifsit. In heaven, we're just good buddies. Nifsit. Immaġin, inti żewwiġt u l-għada ġirrebċel. Iwatini ċans. Anyway, ġifiri, l-għaġla, għodu attenti mill-għaġla. Meta ħanu ta' testimonjanza ta' dak il-bredel.
mhux ħansemmilkom isimkom. Mela, brother u sister, xud minnkom tafuha, kien f'sitwazzjoni ta' relazzjoni ħażina ħafna. U resaq li l-mulej sar fjamma fi Kristu dal-persuna. U l-mara tiegħu u l-mara kien hemm problemi serji u diġà kienu qed jiffaljaw għall-annullament. Saħna nafu li meta bniedem jirsaq lil mulej u tiġemm it-tifrik fi żwieġ diffiċli biex jerġgħu qatt ikunu flimkien. Diffiċli. Mhux qed ngħidlek għax jersqu flimkien. Mhux qed ngħidilkom jiġifieri morru separaw il-raġel jew il-mara da. Imma ġifieri meta inti għandek tnejn diġà jiġew infarkin u qed minnhom sab il-mulej u l-mara qatt ma resqet il-mulej. U kien hemm żmien fejn kien hemm annullament fin-nofs. U lil dan il-brother jien kont qedtlu mur neħħih dak l-annullament. Għati ċans li l-mulej jaħdem. Obdini, hemm iktar dettalji minn hekk ta'. Obdini. U għassama l-mulej stenna, kienet li ridet l-annullament imbagħad. Mela stenna li l-alla. Obda li vovja naf li kien rajni monstru. Illum il-mulej premjaħ Alla taħmara talla. U l-affarijiet li kien ħajmelu neħħihom minn idejh, mela responsabbli mhux iktar issa hu għax jiena ħa nistennik. Il-mara qatt ma ġiet lura, anzi marret iktar lura fid-dinja u diġa meħlus. U minn flok għamelu, ħalla l-mulej jagħmel kollox għalih. Halleluja. Xi darba kellha jrid forsi daw l-aħwa minn huma jagħtu testimonjanza. Ħaġa oħra, għaliex nitkellem fuq dawn l-affarijiet. Biex intom titgħallmu tħallu l-Ispiritu Santu jmexxikom. Hawnhekk kelli oħt hawnhekk u qiegħda hawnhekk din l-oħt. U tkellimna dil-ġimgħa u qalt li għandi sitwazzjoni fejn nista' mmur naħdem x'imkien, kollox huwa jkun iktar faċli għalija, iktar qrib għalija. Għattela ħajrek, mill-lat ta' prattika, mux għednej kollox, għarrej. Mill-lat prattiku, tinstemma l-affajt jistemaw prattiċi. Pero, għadni miex għedin ħasna 100%. Mxa ħagġa klabna, għattela ġesu kiku kif jaxħendel jadi. Wasalna l-konklużjoni, biex naqtalkom fil-qasir, li biex tagħmel dal-pass li ċertu affarijiet bdew jidhru tajbin għalija fl-immedjat futur jidhru tajbin. Ġob aħjar, post aħjar, iktar komdità. Però kellha ħadd tagħmel ħafna kompromessi. Kompromess tat-testimonjanza tagħha, kompromess ta' vjaġġar ekstra, kompromess li hemm esperjenza li jekk tistenna kollha din l-esperjenza. Imma jekk ma tistennix din l-esperjenza titlefa'. Għalt li biżejjed, ta' tiġet li, għalt li biżejjed. Di mhix mill-mulej. Għalt li għax issa fejn ili ftemna, fejn ili, istenna naqra oħra. U l-mulej ġaw li f'moħħi dal-eżempju. Xi kultant il-mulej, kemm hawn minnkom temnu li Alla jħobbok lilek? Ħafna, ħafna. Temmen li Alla għandu l-aħjar għalik? Ma jfissirx għax għandu l-aħjar ħajġibulek għada. Allura, sakemm jiġi l-aħjar għax Alla jħobb jittestja ħafna fil-paċenzja, għax il-paċenzja timmaturak. Ta'almek tiddependi fuqu.
Il-paċenzja tal-mek tiddependi fuq. Għettela l-oħt, u l-ħanajt lilkom, Alla għandu Rolls Royce għal kull wieħed minnkom. Rolls Royce. Lussu. Imma ħanejdu jew iċ-ċirkostanzi, jew ix-xitan, ġi u jgħidlek u uża dil-mini miner issa. Mhux aħjar il-mini miner għax il-mini miner żgur. Mhux il-mini miner żgur. U aħtaf għandek l-opportunità, x'ħabbri l-opportunità tal-mini miner għaddu għadġi. U għalet jgħidlek, titu l-mini miner, huda. Pero jek tistenna naqaxa u oħra, ġejja Rolls Royce. Kikun nistenna ftit xar oħra dajn. Issa nafa minn minnkom forsi tħobbu l-mini miners. Il-kunċett huwa dan. Stenna l-Ispiritu Santu. Ħalli l-Ispiritu Santu imexxik. Bħal ma timexxini li bħalissa biex nitkellem magħkom. Għax issa għadni about at 1/10 minn dak li suppost kelli ngħid. Morru f'Romani kapitlu 12, morru issa. Mela aħna hawnhekk qed naraw li l-bniedem spiritwali biss huwa li jifhem l-affarijiet tal-Alla. Il-bniedem li jimxi fin-natura, fil-ġisem, u l-bniedem li għadu mhux imwieled mill-ġdid, ma jistax jifhem l-affarijiet tal-Alla. Ħanurikom xi ħaġa, speċjalment li hawn ukoll friska fl-ispirtu tiegħi di. Vers 12, kapitlu 12, vers 2. Kemm hawn minnkom temnu li Alla għandu l-aħjar għalik? Jiena nemmen li Alla għandu aħjar għalik. Però nista' ngħidilkom li jekk inti vera temmen li Alla għandu l-aħjar għalik, sakemm tasal għall-aħjar ħadaddi minn ħafna testijiet. Testijiet tal-fidi, tal-paċenzja. Ikollok aptit taqbad dik il-manu miner għax bajt nimxi u issa ġejja sħana u marċ nere. U jkollok tentazzjoni dik il-miner tgħidilhom u ħanaqbad il-mini miner għax issa. Isimgħu għadi. Għax il-mulej kellimni minna din il-passaġġ il-ġimgħa u għandha x'taqsam biex jina inti nitalmu nistennew l-Ispirtu Santu. Fil-bidu ta' dan il-serje, Kenneth Hagin kien jgħid, aħjar tkun pass wara Alla milli pass qabel Alla. Vers 1, kapitlu 12, vers 1. Nitlobkom l-aħwa għal ħnina ta' Alla, offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj. Għaddis, joġob lill-Alla, jiġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja. Timxux tħares lejn id-dinja kif jagħmlu l-affarijiet. Jiena u inti ma ngħixux bil-prinċipji tad-dinja, jiena u inti għandna prinċipji differenti tas-saltna tal-Alla. Iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom biex isaħħilkom tarfu x'inhi r-rieda tal-Alla. Mela stena ftit. Ir-rieda tal-Alla tiġa hemm, imma hemm maturità, hemm tkabbir biex inti tara fir-rieda tal-Alla. Ma sirx taf fir-rieda tal-Alla għadha titweled mill-ġdid. Forsi tibda tara biċċa, imma jirrekjedi żmien biex tara l-istampa sħiħa. Biex isaħħilkom tarfu x'inhi r-rieda tal-Alla, isimgħuha. X'inhu tajjeb li joġbu u x'inhu perfett. Bl-Ingliż, ħanaqraħilkom bl-Ingliż, ħalli tifhmuni eżattament x'irid ngħid biha di. Morru New King James, Verse 2. Mela, be transformed by the renewing of your mind. Kunu trasformati bid-ġdid ta' moħħkom, ta' ħsibietkom. So that you may prove what is that good, biex intom tkunu tafu u tarfu x'inhu dak it-tajjeb and acceptable and perfect will of God. Ħanejdlek
x'nifhem minna dik jiena. Number one, not everything that is good is the perfect will of God. Mhux kull min huwa tajjeb huwa il-perfett li Alla għandu għalik. Hemm affarijiet, ħantikom eżempju fuq iż-żwieġ. Il-min iżżewweġ jien illum taf x'ngħidilkom ġa fatto. Dak hemm. Imma kemm saru żwiġijiet li għax ma stennewx il-pjan perfett Alla għaġlu u ħadu dak li kien aċċettabbli, permessibbli, mhux dak li kellu Alla il-pjan perfett. Mela jiena nemmen li Alla għandu pjan perfett għalija u għalik. Però ma nemmenx li kull Kristjan qiegħed fil-pjan perfett Alla ta'. Jiena nemmen li ċertu Kristjani qegħdin fil-pjan li Alla jittollera. Trid tiżżewweġ il dak? Żewġu. Orejtek, dak mhux żewġek. Imma rridu jħobbni jiġi l-Knisja u jiġi l-fellowship. Mela ħudu. Kristjan, orej. Jiena rrid dak ix-xogħol jidher tajjeb, nista' niġi l-fellowship is-sibt u l-erba'. Tajjeb. Orej. Stenna, dak mhux il-xogħol perfett li għandi għalik. Imma jiena rridu. Orej, mela ħudu. Il-maġġoranza ta' Kristjani hekk jgħixu. In the acceptable and the permissive will of God. But I believe, nemme li Alla għandu pjan perfett u Alla ħajjarblek u aħna mill-iktar qarbi li għandek minnu huwa it-test tal-karattru tiegħek u tal-fidi tiegħek. U ħafna drabi fejn mhux il-pjan perfett Alla ħajkollok tagħmel ċertu kompromessi. U fejn tagħmel il-kompromessi, żgur ma tkunx fil-pjan perfett Alla, mhux qed ngħidlek li tintilef. Mhux kwestjoni ta' salvazzjoni hawnhekk. Kwestjoni fejn jiena nispiċċa nagħmel ċertu kompromessi għax poġġejt fuq moħħi xi ħaġa u rridha żgur. That's it. U il-mini rrid għax dik żgur. Dak ix-xogħol irrid għax dak żgur. Dak ix-xogħol li ħadd ħajġelek tagħmel kompromessi morali, spiritwali, fil-karattru. Għal-Kristjan jiena nemmen kull xogħol huwa l-għalqa tal-missjoni tiegħek. Però jekk ma tkunx l-għalqa tal-missjoni tiegħek, id-demonju tkun il-missjoni tiegħu int. Għandik eżempju. Mela x'jien ma smajtx mill-mulej u ma bdejtx il-Alla, spiċċajt morġa xogħol. Nitħallas tajjeb, għandi forsi għax kull ma rajt hija il-flus milli smajt l-Ispirtu Santu. Rajt il-flus, rajt il-paga. Imma kull jum ngħix ma' nies fl-uffiċċju jidaw minn filosofa flaxija. Jitkellmu pal-pastas, jaqsmu l-pornografija bejnietom jiena ħin kollu narbel hemmhekk. Jien ma nemminx li Alla poġġi kemm. Inti rajt iċ-ċekk u inti hemm ritmu. Jista' jużak Alla? Iva. Immissa ftakar li għandek id-diffikultà, iċ-challenge huwa akbar. Jekk ma kien ħarsu lejn Iżrael, fi ktieb ta' Deuteronomju kapitlu 1, Alla kien qal l-Iżrael biex imorru postu ma marrux. ċanfarhom, mbagħad qalu ejja ħamorru, u għallhom issa tmur xejn, għallhom għax issa mhux magħkom. U marru xorta waħda u ħatfuhom u belgħu. Importanti jiena u inti jeżiż aħwa, moħħkom hawn. Għax di tista' ssarraf il-protezzjoni ta' ħajtek. Jiena ma nemminx li l-bniedem tal-għandu jbud żgħir. Issa mhux ħanoqgħod nispjegalkom għaliex dak mid-żgħir, dik meta żgħira, ma nistax. Ma nistax nispjegalkom x'jiena m'iniex Alla u ma nafx għaliex. Sewwa, imma nemmen li Alla jixtieqek li inti kollok ħajja twila biżejjed tagħmel il-frott sewwa u tonora lil Alla.
Naf li hemm battalja spiritwali kontra tagħna u rridu nkunu nies ta' talb u nitolbu għal xulxin u nitolbu għal dawk li huma fuqna, dawk li jmexxuna, dawk li evangelizzaw, dawk li jgħalmu l-kelma talla, dawk li huma on the frontliners li għandna bżonn nitolbu ħafna l-jom. U jiena ngħidilkom dilklum illum, x'tixtieq inti li tħalli l-Ispiritu Santu jmexxik u jkollok dak li Alla għandu għalik l-aħjar jew tispiċċa tissettilja dak li huwa aċċettabbli. Aħjar, jiena rrid l-aħjar. Jiena rrid l-aħjar. Mettilkom, meta jiena ġejt Malta, mill-lat materjali fl-immedjat futur, l-aħjar ma daritx Malta. L-aħjar der għandu kun Missouri kienet, Missouri, l-istat, l-aħjar taf ġeret, knisja l-esta, kongregazzjoni l-esta, daru karozza diġa kollha ċemallaz. Dak li der l-aħjar. Jekk intom xi ħadd minnkom tixtiequ ssiru xi pastor ta' knisja hekk, għax għandkom din ix-xewqa, idħlu fuq l-internet, hemm ruxma ta' knisja tfittxu pastors. Jekk temmen fiha di, jien ma nemmenx fiha. Sewwa, eżatt, għax hemm il-periklu tispiċċa ċippi tagħtu ta' dik il-knisja. Huma jħajdmuk u jaħelbuk. Flossa flaxxil. U mbagħad kif jużaw kull dejquk u tgħidilhom xi ħaġa ma toġobhomx. We vote you out. Waslet l-elezzjoni. Waqqa. Very nice church. Imma daw it-tip ta' knisja jeżistu ħafna. Imma ftakar mill-lat naturali dik li l-idea tal-hija f'immedjat futur aħjar, għadna ġej minn ħirax bil-Bible College, Frisk. Tiġab il-baga l-esta, tiġab id-dar l-esta u b'karozza l-esta u knisja l-esta. Kemm imur jienu iżefnuni il-pastor. Nkun il-pastor li nflok jiena nil-lidja jil-lidja unjuna. Li jeżistu ħafna daw it-tip ta' knisja. So, imma qed ngħidilkom għax smajt mill-mulej li Alla lini niġi Malta. U fin-natural the odds were not very favorable. Ma kienux favorevoli the odds. Imma stennejt l-aħjar. Stennejt l-aħjar. Meta inti tkun għadek żagħżugħ, ħireġ mill-Bible College u inti broke u xi ħadd joffrilek ġobb bil-paga tajba u bil-karozza u bid-dar. Tibda taħseb Hallelujah, hallelujah, hallelujah. This is a miracle. Tifhem? Issa, ħalli ma ngħidx li mhux impossibbli li Alla forsi f'xi staġun imexxik hekk. Imma oqgħod attent li tisma' l-ispirtu tal-mulej imexxi. Għax ħafna minn flok ħansemgħu l-Alla jew raw iċ-ċekk, jew raw xi viżjoni ta' xi waħda. And he started seeing visions. Sewwa, jew xi wieħed. Sewwa. Għadu attenti. Ħalli ma timmissjawx, mhux il-ġenna, ma timmissjawx il-pjan perfett Alla. Mhux il-ġenna. Il-ġenna jekk inti ta' Kristu salvat. Amen, jiena nemmen li aħna salvati bil-grazzja, mhux bl-opri. Dak ma jfissirx li tagħmel li trid, imma bil-grazzja sewwa, imma qod attent. Tagħmilx jekk inti titħalli l-Ispiritu Santu vera jmexxik u l-Ispiritu tiegħek ma tarxux, tagħmel qatt kompromessi mal-fidi tiegħek. Tagħmel qatt kompromessi mal-fidi tiegħek. L-ewwel Korintin, kapitlu 6, fejn konna qabel. Thank you, Lord. Nisimgħuha. Ħanilkom parantesi hawnhekk. Vers 15. Do you not know that your bodies, l-Ingliż, are the members of Christ? Ma tafux li ġisimkom huma membri ta' Kristu. Membri ta' Kristu.
jaqgħu għandi nagħmel lil membru ta' Kristu membru ta' mara żenja ma jkun qatt. Mela Kristjan, Pawlu qed jgħid Kristjan, jiena ħanaqdu ma' mara żenja, ġifieri mara li mixtella, ma tafux moħħkom hawn. Ma tafux li min jingħaqad ma' mara żenja isir ġisem waħed magħha. Moħħkom hawn aqraw x'mhux qed tgħid l-ewwel il-Bibja, mhux x'qiegħda tgħid. Mela Pawlu qed jgħid jiena mu ħanaqqat l-ebda wieħed minnkom ma' mara tad-dinja, jekk raġel, ovvjament u raġel Alla, ħammur naqdar. Allu mela ma tafx imma ma tafux li jew dak li jmur jingħaqad ma' mara waħda żenja isir ġisem waħda magħha. Isir ġisem waħda magħha ma jfissirx li Alla għamlu ħaġa waħda magħha, huwa qed lilu nnifsu magħha. Għalhekk l-Iskrittura dak qed tgħidlek dejjem dak li jaqgħad Alla u hemm dak li jaqgħad il-bniedem. Fil-Kristjaneżmu hawn Kristjani li Alla qatt ma qadhom la mar-raġel li għandhom illum u laqqas mal-mara li għandhom illum. Issa senna ftit ħan nikklarifika ruħi hawn. Moħħkom hawn. Jekk intom irsaqtu lejn Krist fi Kristu it-tnejn, intom illum ta' Kristu, tnejn intkom. U maqudin fi Kristu. Imma hawn min għamel żball għax għaġġel. Niftakar wieħed raġel kellu 700 sena biex jiżżewweġ Kristjan. Kien jevanġelizza. Mhux hawn u qatt ma kien parti mir River of Love, imma nafu jiena. Għaġġel u rrid jiżżewweġ akkosta kollox ma' waħda li għadha kif saret Kristjana. Jien ħassantlu, passer tiegħu wkoll ma kienx ħafna ħapi, imma spiċċaw iż-żewġu u ġġarfu. Għax għaġlu. Anka intom li tfittxu mara jew raġel ġol fellowship da, mhux għax inbilli jgħidlek jiena Kristjan ta' jew niġi River of Love. Ix-xitan jiġi River of Love ukoll, Jezebel tiġi River of Love, Ahab jiġi River of Love, Absalom jiġi River of Love, jiġu daw il-karatteri kollha. Għadu attenti. Ma minn River of Love tasib ta' pastor. U dak xi fisser? Jekk ma tkun ikdbu għadi, ħatkun regola ġenerali fil-ħajja tagħkom. Kull darba mhuwiex vera l-Ispiritu Santu, jekk tagħmel test li jekk innifsek onest, ħassib li inti tagħmel kompromess x'imkien. L-Ispiritu Santu qatt ma jġielek ma jħallik tagħmel kompromess. L-Ispiritu tal-Alla pur għaddis. Amen. Alleluja. Ma nisimgħuni, ma tafux li l-ġisem tagħkom huma membri ta' Kristu jaqgħu nagħmel mill-membri ta' Kristu membri ta' mara żenja, ġifieri li le. Ma jkun qatt. Mela ma tafux min jingħaqad ma' mara żenja, kulħadd jgħid min hu jingħaqad. Mhux Alla jaqdu. If it's God's will, it's God's bill. If it is your will, it's your bill. Isir ġisem wieħed magħha. Ġifieri dan huwa tip ta' żwieġ li Kristu Alla qatt ma jkun għaqad. Immaqdu l-bniedem. Min jingħaqad mal-mulej u spiritu wieħed miegħu. Mela jiena u inti bħala Kristjani għandna nkunu l-iktar nies faċli nisimgħu l-Ispiritu Santu. Għax l-Ispiritu tal-Alla u l-Ispiritu tiegħi ħaġa waħda. Ħantejkom 3 punti malajr kif titgħallmu hemm ħafna x'tiftaħ ta' fuqha, morru fit-tieni Korintin issa. Kif titgħallmu timxu u tżommu l-Ispiritu tagħkom sensittiv għall-Ispiritu tal-Alla. Number 1, dejjem imxu mal-kelma tal-Alla. Dejjem. Ara ma tmux tiġi xi ħadd fuqek, naf li issa din hija basic għal ħafna minnkom u thank God. Imma ara ma tmux xi darba tiġi tgħidli l-Ispiritu tal-Alla qalli biex nagħmel hekk u qed tagħmel violation
tal-prinċipji tas-saltna tal-Alla. Għażgur ma jkunx ispirtu tal-Alla. Amen. Però believe it or not, avolja jafuha ħafna Kristjani dissir kontinwament. Issir kontinwament. Mela għad tmur kontra l-kelma, ir-revelata tal-kelma tal-Alla u l-prinċipji tas-saltna. Number 2. Dejjem imxi bl-imħabba. U number 3, dejjem imxi bil-fidi. Il-fidi, obbedjenza tal-kelma. Eżeż aħwanilkom, il-Bibja tgħidlek, mhux ħaniftaħ fuq għallum, ma tafuhom di. Fil-Ktib ta' Galatin kapitlu 5, tgħidlek il-frott tal-Ispirtu. Huma daw. Waħda minnhom hija l-fedeltà jew il-fidi. Mela meta jiena u inti qed noperaw bil-fidi, żgur nkunu qed noperaw fl-Ispirtu. Meta jiena u inti noperaw fl-imħabba, l-imħabba u l-Ispirtu Santu għandhom l-istess lingwa. Ma jmorrux kontu tixin. Ġifi fejn inti kważi żommuha fibra kiżdi. Fejn inti tgħid ma mhux qed nisma' xejn l-Ispirtu Santu, mhux qed nisimgħu. L-imħabba x'tagħmel f'din ċirkostanza? L-imħabba tal-Alla x'tagħmel kieku? Le mhux tirbaħ biss, x'telni. Għandik eżempju ċar issumu basic. Per eżempju jiena ngħidlek tittaħfer brother, tittaħfer sister. U tittamel rikonċiljazzjoni, l-Ispirtu Santu li ma qalli xejn. Xi trid jgħidlek? Bibja tiġi tgħidha. L-imħabba ta' Kristu kieku x'tagħmel fil-ċirkostanzi? Mhux taħfer. Mela inti m'għandek bżonn xi kelma mis-sema. Muraħ fil-lum. Għalfej. Mux tiġa taf li l-imħabba taħfer u tfittex rikonċiljazzjoni, mela l-imħabba talla titkellem bħal vuċi tal-Ispirtu Santu. Meta nimxi bil-fidi, l-istess, għax l-Ispirtu talla dejjem ħajmexxini bil-fidi, laqgħat ma jmexxik bil-biża' u laqgħat bid-dubju. Mela dawk huma żewġ prinċipji li inti tista' titrenja lilek innifsek biex iktar tisma' faċilment l-Ispirtu tal-Alla. Ħanejda bil-kontra, iktar ma tobdi dak li inti diġà taf li innek tagħmel, iktar ħajkollok spiritu sensittiv għall-Ispirtu Santu. Iktar ma tobdi, jekk inti ma tobdix, l-Iskrittura taf xtajt li inti tibda tarxuta, il-kuxjenza tiegħek tibda tarraxa. Tibda tarraxa. Per eżempju, jiena xi kultant nintaqa' ma' xi ħwajdu li jiena qatt ma jkellem minn il-mulej, mhux bil-fors. Qed tiffornika, qed f'adulteru. Jien kollha tidaj, jekk ma tewx id-droga u tpejjeb u tiġi man-nisa. Kif tiddu jkellmu l-Ispirtu Santu? Inti arraxtu. L-Ispirtu tiegħek tarraxtu, qtiltu. Inti issa mhux żiffa tal-Ispirtu Santu għandek bżonn, inti issa għandek xi rada mis-sema u jixwik. Ħalli żgur ma timmisjaħx. Inti fhum? Jiġifieri tippretendix l-Ispirtu Santu ħajmexxik, ħajkelmek, ħajurik meta inti l-basics tiġa qed tagħmelhom violation kontinwament, you violate them. Amen? Halleluja. Ħamorru qabel ma nagħlqu flimkien. Morru fit-tieni Korintin kapitlu 4. Jiena rridkom morru fit-tieni Korintin kapitlu 6 l-ewwel, ħanaqralkom din l-Iskrittura. Vers 16-17. Xrabta hemm bejn it-tempju tal-Alla u mal-idoli. Mela qed jgħidlek li daw it-tnejn ma jnaqdux. Mela bniedem tal-Alla ma jista' jnaqad qatt ma' bniedem li mhuwiex tal-Alla. Kristjana ma tistax tingħaqad ma' ateju. Anke jekk ikun sweet u loving. Anke jekk iġiblek il-kaxxa tas-Safarini jew il-kaxxa tas-Safarelli jew kaxxa taċ-ċokkolata. Ma tistax, Alla ma jistax jaqdek. Alla mhux ma jriġ biss, ma jistax. Għax Alla jgħid li d-lammu għad-dawl ma jista' jingħaqdu qal. Issa inti tista' taqgħadhom jekk trid, ma mhux Alla qadhom. Ħafna min nies li jqogħdu jgħidu għax aħna miż-żewġin il-Knisja. Inta ma qattu lilkom infuskom u waqħlu f'Alla, Alla qatt ma waqdek.
Għattulkom il-fuskom intkom. Rajt, u Alla jittollera, ħallikom. Mux jekkiet li hemm il-pjan li Alla jittollera. Hemm żwiġijiet li Alla jittollera u hemm żwiġijiet li Alla jiċċelebra. Li wieħed trid. Jekk trid li Alla jiċċelebra l-żwieġ tiegħek, tridu tkunu tnejn fjamma nar tal-Ispirtu Santu. Halleluja. Amen. Grazzi mulek. Għal dawk li intkom għadkom idin fil-purgatorju. Sawa, komplu tolbu għalija jew għalija. Amen. Xrabta hemm bejn it-tempju tal-Alla ma l-idoli. Aħna tempju tal-Alla l-ħaj. Kif jgħid Alla? Nammar f'nofshom u nimxi magħhom. Inkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Alleluja. Mela l-Ispirtu tal-Alla jammar fina, l-Ispirtu tal-Alla jammar fostna. Ħanorikom l-aħħar żewġ skritturi biex aħna bdejna fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 20. Morru sal-ewwel Pietru, anzi morru tieni Korintin 4, żewġ kapitli lura. Vers 16. Għalhekk ma naqtawx qalbna għax hemm jekk il-bniedem ta' barra qed jitħassar, il-bniedem ta' ġewwa jiġġedded minn jum għal jum. Alla jikkomunika miegħek mal-bniedem ta' ġewwa. Jekk Alla jrid jew il-lezzjoni li ġejja jew ta' wara, irridu niddistingwu meta Alla jitkellem ma' l-ispirtu jew il-kuxjenza tiegħek. U kif tibda tara f'dak il-vuċi. Mela, Alla jikkomunika mal-bniedem ta' ġewwa tiegħek. Ħafna minn Kristjani li qed jistennew jew jippretendu jkollhom xi ħaġa spettakolari qudiemhom biex Alla jkellimhom, Alla fil-maġġoranza ta' żmien ma jitkellimx b'mod dak il-mod, jitkellem billi jmexxi bl-Ispirtu tal-Alla u jkellmek mal-bniedem ta' ġewwa. U meta tiżbalja, Alla m'hemm bżonn jifroq issa ma jgħidlek uj, inżbaljaj. L-Ispirtu tal-Alla fik mal-ewwel jindikalek li xi ħaġa. Kif pastor? Ġieli lbistu xi par kalzetti bis-sut imma l-kalzetti u bkunu mxarbin u tpoġġi żarbun fuq. Taf li xi ħaġa mhix qiegħda komda. Meta taf li inti taf li qed tagħmel jew xi ħaġa ħażina, jew Alla tindikalek ibni hemmhekk żbaljaj. Binti hemmhekk żbaljaj. U inti qisek ilbist il-kalzetti mxarbin. Vera għandek il-kalzetti imma xi dwejja nimxi kif hemm xi ħaġa tiddejjani. Kun taf l-Ispirtu tal-Alla m'intix komdu, taf li hemm xi ħaġa mhix komda. Halleluja. Morru fit-tieni issa fl-ewwel Pietru 3 u nagħlqu hawnhekk. U nagħlqu l-ħanut. L-ewwel Pietru 3 vers 4. Ħanibda minn vers 3. Ħatkun iż-żbuħija tagħkom mhux dik li tidher minn barra bħadd tiżjien tax-xahar u tiżjien tad-depp u l-biska l-lex. Dan mhux ħalfisserx li tgħidilkom li intom toħorġu għarwenin, Xorta tilbsu jekk jogħġobkom. Naf li ġej is-sajf u għodu ma titqaċtux iż-żejjed. Imma ħatkun dik li moħbija f'qalbkom imlibsa b'tiżjien li ma jitħassarx il-qalb ħelwa u twajba tagħkom daku li jos Alla. Amen aħwa. Jiġifieri meta l-Ispirtu tal-Alla jmexxik bl-Ispirtu tiegħek, bl-Ispirtu ta' ġewwa tiegħek. Waħda mill-eżerċizzji jew kellha ħanidilkom 3. Number 1, jinettilkom mela nżommu dejjem il-kalma tal-Alla, imxu bil-imħabba u imxu bil-fidi. Kif titrenja l-Ispirtu tiegħek ikun iktar a listening spirit, l-Ispirtu tiegħek ikollu vera wedna jisimgħu sew. Għatta ħin iqra l-kelma. Number 2, għatta ħin itlob l-Ispirtu. Pray a lot in the Spirit. Ngħidilkom by experience li meta nitlob l-Ispirtu inħoss li l-Ispirtu tiegħi jiġi sharper ħafna iktar. Ħafna iktar sharp. Inħeġġixkom biex l-Ispirtu tagħkom biex intom titrenjaw l-Ispirtu tagħkom Alla fikom, titolbu ħafna bil-lingwi. Tabbandunawx, tirreġettawx dan id-don
Għadna kif għaddejna Pentekoste u ħafna Pentekostali ma jitkellmux bil-lingwi. Itkellmu bil-lingwi. Bil-lingwi tal-anġli, bil-lingwi tal-Ispirtu, tkellmu bil-lingwi ħafna. Għax dik il-lingwa titrenjak ħafna tibni l-Ispirtu tiegħek u żomm l-Ispirtu tiegħek sharp. Amen? Il-kelma tal-la, għattaw ħin jaqraw il-kelma u għattaw ħin jitolbu fl-Ispirtu. Amen? Ejja nitolbu eża saħwa. Meta Alla jkellmek, il-fidi tiġi konċeputa. Bl-Ingliż, when God's voice is heard, faith is conceived. Alla jridek li tismu u Alla jrid li jkun mismuħ. Fil-jiem li ġejjin jekk għalajt nitkellmu wkoll kif Alla il-modi differenti li Alla jkellimna. Kulħadd jitlob miegħi issa stess. Poġġi dek fuq qalbek. Ejdi talba warajja minn qalbek. Jgħidlu missi qaddis. Fejn jien għaddinibt kontra tiegħek, nitolbok aħfilli. Fejn jien kont diżobbedjenti. Jew domt biex nobdi. Ipposponejt li nindem. Fejn li nindem. Mulej, illum nirrealizza li jiena għamil dannu lill-Ispirtu tiegħi stess. U jista' jagħti il-każ li jien stess tarraxtu. Mulej aħfilli. U għatini l-grazzja li l-Ispirtu tiegħi ikun sensittiv għall-Ispirtu tiegħek. Kif imexxini, kif ikellimni u kif jiggwidani. Spiritu Santu, hu over inti f'ħajti. Għatini qalb għalik. Għatini ġuħ għalik mulej. Għatini revelazzjoni mulej. Ġessu, inti s-sit tijaj u inti l-mulej tijaj. Għamel minni dak li trid int. Mulej għaddi sallimni biex niftakar li meta l-Ispiritu Santu jmexxini għad ma jġelni nagħmel kompromessi morali, kompromessi fil-fidi jew kompromessi mal-kelma tiegħek mulej. Abba missier, grazzi li inti tixtieq tkellimni, li inti tixxennaq biex tikkomunika miegħi. L-Ispirtu tiegħi huwa miftuħ għalik mulej. Kellimni mexxini, igwidani f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Amen. Nispera li daw il-lezzjoniet qed jgħinukom. Amen. Halleluja. Nemmen li huwa importantissimi biex titgħallem timxi mal-mulej. Inħaġġiġkom minn minnkom ma smajtux it-talim tal-Ispirtu Ruħu Ġisem, morru simgħuhom. Morru simgħuhom. Ejja nqumu bil-wifqa żaħwa. Daw kollha li intom fuq YouTube, grazzi tal-li kontu magħna. Narawkom is-sibt li ġej fis-sebek Alla jrid u l-ħadd fil-għodu fl-10. Pija l-paċi magħkom. God bless you, żaħwa. God bless you.